Il-kontijiet bankarji Svizzeri huma popolari fost l-aktar persuni sinjuri fid-dinja. Il-kunċett ta' kontijiet bankarji Svizzeri u kontijiet b'numri sigreta intuża f'diversi films popolari fosthom fi films ta' James Bond u anke The Da Vinci Code. Iżda li ma raġuni persuna tiftaħ kont bankarju fl-Iżvizzera. Ir-raġunijiet prinċipali għala persuna tiftaħ kont bankarju fl-Iżvizzera huma s-sigurtà u l-privatezza. L-Iżvizzera għandha tradizzjoni legali ta' segretezza tal-bank li tmur lura għal żmien il-Medjuevu bil-kodifikazzjoni sseħħ fl-1934. Is-segretezza tal-bank huwa prinċipju legali li ma jippermettix li l-banek jipprovdu lill-awtoritajiet informazzjoni personali jew tal-kontijiet tal-klijenti jekk mhux f'ċirkostanzi straordinarji bħal investigazzjoni kriminali. Dan il-prinċipju ta' segretezza tal-bank fl-Iżvizzera huwa protett saħansitra bil-Kostituzzjoni. Għalhekk meta joħorġu fil-beraħ stejjer ta' politiċi li jkollhom kontijiet mhux iddikjarati ta' dan it-tip tqum kontroversja sħiħa, bl-aktar waħda reċenti tkun dik marbuta mal-kandidat presidenzjali Amerikan Mitt Romney. Hemm vantaġġi ta' taxxa fuq kontijiet bankarji Svizzeri? Bankira b'esperjenza li tkellmu ma' News jisqu li għalkemm fil-passat kien hemm vantaġġi marbuta mat-taxxa, illum dawn m'għadhomx minħabba arranġamenti li kien hemm bejn l-Iżvizzera u l-Unjoni Ewropea. Jisħu li llum il-ġurnata il-vantaġġ prinċipali huwa dak tas-segretezza u s-sigurtà. Jista' individwu jired kont bankarju? Bankiera ta' esperjenza jisħu li kont bankarju ma jistax jintired, iżda li jistgħu jintirtu huma l-flus ta' ġofieħ. Il-flus jgħaddu għand l-eredi u dawn min-naħa tagħhom irdu jiftħu kont bankarju ġdid u f'isimhom jekk iridu l-flus jinżammu f'bank.